L-Aġenzija Riġenerazzjoni taż-Żoni Turistiċi wettqet xogħlijiet ta' manutenzjoni, tisbieħ u riġenerazzjoni f'19 lokalità differenti madwar Malta matul l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, inkludew 14 ġnien, spazju rikreattiv u playing field. Dan tħabbar waqt żjara lill Ministru għall-Gvern Lokali u x-Xogħlijiet Pubbliċi Alison Zerafa Civelli għamlet fi ġnien iċriki fiż-Żejtun wieħed mis-siti li benefikaw minn dawn l-interventi, tant li x-xogħlijiet ta' tisbieħ issa jinsabu fl-aħħar fażijiet. Il-Ministru Zerafa Civelli qalet li dawn il-proġetti huma xhieda tal-impenn tal-Gvern li jkompli jinvesti fil-komunitajiet lokali u fl-ispazji pubbliċi li jintużaw kuljum mill-familji Maltin u Għawċin. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Riġenerazzjoni taż-Żoni Turistiċi Denis Vella qal li x-xogħol fi ġnien iċriki qed isir b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali taż-Żejtun. Ix-xogħlijiet jikkonsistu f'tiswijiet ta' ħitan, kisi u żeba', saru wkoll tiswijiet fuq l-artu numru ta' bankijiet. Però nagħmlu ħafna xogħol ukoll fl-irħula u fil-villaġġi għaliex illum it-turist f'kull ħadd jaf m'għadux lokat postijiet tradizzjonali San Ġiljan ta' Sliema ma jistax ilok San Pawlu l-Bar imma llum mifrux ma' Malta kollha. Allura qed nagħmlu ħafna xogħol fi spazji pubbliċi u ġonna. Is-Sindku taż-Żejtun ġew Naġus qalet li t-tisbieħ tal-ġnien huwa parti minn xogħlijiet oħra li l-Kunsill Lokali u l-Aġenzija jaħdmu fuqhom. Illum qed naraw proġett ieħor mill-Aġenzija TZ Tarej li qegħdin jagħmlu fiż-Żejtun. Daġin iċ-ċrik qed taraw iż-żbuħija tiegħu, ix-xogħol li sar. Nirringrazzja l-ħaddiema, l-Aġenzija kollha. Min barra l-manutenzjoni tal-ispazji pubbliċi, l-Aġenzija kompli tagħti appoġġ dirett lil komunitajiet permezz ta' servizz ta' trasport, armar u żarmar tal-istols użati waqt attivitajiet soċjali u kulturali.